Studja på Universitetet av Malta, Ingilterra och Amerika. Och på sättet man är också på autor, där tittar lingua. Det är en små lingua och linguistika, det är ju man är av Leila till Dalmati. Jag ställer mig till dig. Jag vill säga att jag vill ringa sig. Jag kommer att gå till dig till Situazzjonijiet bħal dawn, speċjalment suġġett bħal dawn fil-filosofija tal-lingwa, nibda titger fex kemm f'liema livell nieħdu biex ma tkunx taf il-udjenza tiegħek. Però l-esperjenza għandha ħafna l-filosofija tal-lingwa u żviluppajt anki ċertu kunċettin, raġuni li jiena bniedem prattiku ħafna minn dak li tal-lint, spiċċajt xi 19 tieb għall-iskejjel primarji fl-Ingliż, il-Malti u l-Matematika biex nikkultivaw il-lingwa. Issa ħafna drabi inti wkoll tibda titgħer fex minn fejn qed tibda. Però sitt li hemm żewġ modi li tolqot il-ħafna nies meta tibda bihom. Waħda hija li tagħti definizzjoni ta' dak li tkun qed titkellem fuqu, mhix ħaġa ħafifa din, ma jekk ipprova. It-tieni huwa li mbagħad jew tkun fuq definizzjoni jew tagħmel narrattiva. Jew kemm qed tagħmelhom it-tnejn. U nixtieq nibda l-ewwel billi nintroduċi ċertu termini, kelma lingwa, diskors, il-sjien fil-lingwa kif nużaw aħna kullum tibqija inkontaminata. Per eżempju aħna mhux ħadd nitkellmu fuq id-nejtu laq il-lingwa Franċiża u l-lingwa Ingliża u l-lingwa Maltija, pjuttost aħna bil-ma tgħidu li kull il-sjien Franċiż aħna nitkellmu fuq definizzjonijiet. Issa il-filosofija tal-lingwa hija l-filosofija tas-seklu 20. Minnu minna kemm jaf illi bejn l-1920 jisu l-1930 Vienna, kellhom Vienna Sertin, fosthom kienu kun hemm Einstein. Il-fatt kienu kun hemm ukoll Wittgenstein, kont Wittgenstein mar l-Ingilterra. Wittgenstein mar l-Ingilterra mbagħad daħlu Cambridge professur, però ismi l-gwerra Wittgenstein kienu għamluh porter għassam il-medicina lil-ħadd ieħor bimoqbi u ma kienx jgħid li kien logħba professur ta' dak iż-żmien. Jien kont iktar ixxurdjat minn Wittgenstein għax jiena studjat każ f'ospitil kont Commonwealth Scholar. U hemmhekk studjajt mod speċjali l-patoloġija tal-lingwa u l-iżvilupp tat-tfal. Mela ħalli nibda daqsxejn l-ewwel milli nagħmel daqsxejn definizzjonijiet biex inkunu nafu l-parametri li għandi f'moħħi jien ta' dak li ħalli nitkellmu fuq. L-ewwel nett, il-kelma lingwa di tal-linta mhux mill-kolpa jew mill-ġurnali, il-ġurnali akademiċi ġifieri, għalkemm kont imma ħafna ara ħafna antropoloġija, psikoloġija, whatever kont daqsxejn hemm. Imma tal-linta mill-ispiċ terapists Ingliżi illi inti meta taffaċċja ruħek ma xi tifel jew tifla li huma mentally handicapped u trid tagħmel assessment, hemmhekk il-fantasija tibda titlaq. Inti trid għodda li tużaw
tritti identifica, trittami di diagnosi, poi chi sta in punta per il programma di intervenzioni. Allora io non ho detto il bias. E se siete vedi in letteratura libera, ma non ci si va in trova, all'etica più tardi inclui una fritta per lingua linguistica che c'è niente a Zaza e di trovi di sfera. A gioca di dati si diventa un inglese che va dal Vienna Circus, ma dentro da ogni stato del Vienna Circus, da un chino mathematicians, logicians, e ci viene in sbarre, chino e dini, e definisce anche in scienza civile. Però, ma non ci viene in scelo, perché non si deve dare ma tanto la forse Karl Popper in Italia e io mi trovo forse non do accenna di altri punti di scienza civile ma non c'è un dolda c'è in smalente le definizioni di ci di lingua o di nazionale come se vuoi mi trovo per qualcosa lingua l'inglese ma in una frase e a symbolic understanding. The mapi tipo najdu il-fen, mux il-fejn, għax il-fejn fis-serevina il-mapi, il-fen simboliku. Pela, jekk jiena najd kien hemm fl-ixkun ilma fuq il-mejda, kulħadd jifhimni, aħna li nifhmu. Mhux neċessarjament kif qed ikun handicap, m'hemm din handicap ħajflek. L-ewwel testijiet li nagħmlu aħna fil-klinika huma ta' dawk it-tip, ovvjament nagħtu toys u affarijiet biex nidentifikaw jekk dan it-tifel jew tifel għandna quddiemna konna equipment speċjali ngħidu equipment aħna huma toys. Sawa? Dak il-qas għandu żewġ funzjonijiet tal-lingwa. Jiġifieri li jifhem il-comprehension, dak li mbagħad aħna nsibu flow level tal-Ingliż, wara fejn jiena xi li jifhmu l-Ingliż il-comprehension. U l-expression, u tibda bil-comprehension. Lex tibda standard ankulli ikollok profili differenti, per eżempju down syndrome ċilti għandhom ħabta. Kif tagħmilhom assessment li dok li jafu ħafna. Imma fir-realtà meta daqsa tal-kisu xogħol. Issa meta aħna ngħidu symbolic understanding, ifisser il-kultura u l-ċiviltà kollha tal-umanità. Għandna kieku m'għandniex symbolic understanding, m'għandniex is-sottomarini, għax il-matematika wkoll hija lingwa. Tantu hekk hemm test Amerikan jgħidu l-Litva li noi test abilities, jittestja. Ma jidulom test batteries da, ħafna bil-tajiet, per eżempju closure, matching, daw l-umma konna lingua. Right? U dan huwa importanti ħafna. Illa biex anke fil-letteratura tal-filosofi li bar, din qabżet. Wasib ħafna filosofi, u dan min gusto, kif saru bar daw l-eżem tagħhom? Li għabdu ixju partikolari, s-sanna fil-loġika, minna fil-loġika, nafu li ċertu modi, kif ma daqax inti fil-ħofra, u ta' għedda plena jgħu għom category mistakes. Ġifieri inti taħseb mod, imma suppost inħsib kien mod ieħor. Allura, għabdu l-għed per eżempju, eżempju żgħar, ta' jgħid ikun ngħidu aħna hemm xi ħadd għandu naħla ġokaxxa. U xi ħadd ieħor għandu naħla ġokaxxa oħra. U jgħod joħolqu dawn l-eżempji illi jiena over the years tal-lim tinsejħilhom Robinson Crusoe situations, għandix ħafna drabi ma jesistux mhux vera, jew esperiment ieħor għandu esperiment li kieku naqdu brejn ta' bniedem nitfaq fil-kimika u dan hawn xi jiġri minnu da. Għal-fanna xienza u xienza futura, għaktar xtiġku da, ovvjament, l-intelligenza artificiali u tefe. Imma minna jinti għalmek, dak l-ammont kbir ta' tfal, specialment studenti,
li jaqgħu lura għax ma jitgħallmux u l-problema hija l-lingwa, l-lingwa bħala symbolic understanding issa qed ngħidu mhux l-spelling tal-Ingliż u qed xi ħaġa oħra. Hemm ma 30% kalkulajt qed napplikaw il-normal curve, issib it-tielet percentile rank plus illi għandhom daw mhux Malta biss, hemm jgħidu Malta nies illitterati u sibhom id-dinja kollha li. Allora dik xi ħaġa. Hekk jiena kont fiċ-ċirkostanza illi meta kont verżej trabdej ċafaqar il-bif, ġoslam stab il-kirkana trabdej. Imma mbagħad ġi li ċans kont komilwin skolar, pagur l-Ingilterra, aktar biex jħedisu minni ta' kismin biex konna nara marina ħana. Imma insomma, ġifieri ta' kien ċans. Allora nistgħu mal-lingwistika, mal-patoloġija tal-lingwa u mal-filosofija tal-lingwa. Illi waħda mingħajr l-oħra ma tagħtix stampa sew ta' fuq xi xbieħ titkellem. Walhekk jiena nibda billi nagħti li t-tip ta' definizzjoni. Mela nara nitkellmu fuq l-abbiltà tal-bniedem u l-bniedem biss għandu. Din Aristotelu kien diga saba meta mbagħad fit-translations ħażina tiegħu. Ir-raġuni ħafna jisqalbu bħala kelma ruħ u dan kollu mek istorja oħra. Imma Aristotelu kien diġà meta bdejt jitkellem fuq l-etika, identifika li hemm affarijiet li jgħixu u affarijiet li ma jgħixux. U l-affarijiet li jgħixu huma mhux biss għandhom sowl għax għandhom life, tista' taqsamhom fid-dejn. Dawk li huma razzjonali u dawk ħadd nieħu bniedem li għandhom ħajja ma mhijiex razzjonali bħas-siġra. Għalhekk is-siġra aħna nżomm mhuwiex ħatja jew niġġudikawha moralment, imma li l-bniedem huwa. Għax imbagħad il-bniedem peress li għandu l-raġuni, Aristotelu kien bniedem bravu immens, ta' kien fintaħ waħdu razzi, jgħid kien ġew stejjer ta' etika wara waħad ma joħolku postu l-fema tiegħi. Għax identifika bioloġikament x'inhu l-bniedem, għal-bniedem għandu r-raġuni. U għax għandu r-raġuni, issommu responsabbli. Imma l-istiġna ma jistgħux responsabbli jew l-ġebla jew l-mejda jew l-xalina jew minnu insejn. Allura minnu fis-sakra iva. Minnu fis-sakra ikun issospenda r-responsabilità u bittu tiegħek. Ma huwa tinek, kif se ngħidla. Però dan is-sabiħ tal-filosofija li tintraba toġġed ma' iva. Il-lekk aħna jien nistabbilixxu fuq xi ħadd nitkellmu issa il-kapaċità li għandu l-bniedem li jifhem simbolikament. Issa simbolu ma nħaltux ma' s-sinjal. Il-kramer li jiena sinjali hekk u l-bord sinjali. Imma jitmen dak huma sinjali li saru simbolu. Niddefinixxu simbolu. Simbolu huwa sinjali jew gruppi ta' sinjali illi għandhom tifsira fl-assenza tal-oġġett. Jekk aħna ngħidu waqa' ajruplan l-Indonesja, ħafna minna qed mar l-Indonesja, l-ajruplan ma rajdex ja, imma femna. Jekk tgħidha lill-ċimpanzi lill-infant li għandu moħħhom tormental bniedem iktar ħafna jew lid-dolfin li nkomfu li hux instant brain tiegħu huma kkumplikati iktar minn tal-bniedem, ma jifhomx. Mela x'għandu l-bniedem għalfejn jisma' li. U hemmhekk allura tittmur inti u teżamina anke l-anatomija tal-bniedem. Allura kien hija ħadd isbu li għandna l-kaxxa tal-vuċi differenti minn tal-ċimpanzi u l-lumu vera xejn. Imma l-urologija tgħidlek li aħna in-naħa tax-xellug tal-brain ngħidha bl-Ingliż. Għal-bil-mazzi kelma moħ, nistaw nifmu kem brain u kem mind, għed nitkellmu fuq brain. Aħna fil-nofs ta' xellu tal-brain tagħna fit-tielet convolution għandna area ngħidula brokas area għax saba neurologista droga li hija in charge minn dan kollu. Jiġifieri meta xi ħadd titeħħu plesija
l-irġiel ħafna iktar min-nisa s-seba kontra wieħed qiegħda b'inċidenza, x'aktar li jkun mar ħażin xi ħaġa hemmhekk. Issa jew trombożi jew tumur qed jafa s-suqa, mhux tumur miċ-ċelluli tal-brejn, qed iċ-ċelluli tal-brejn ma jagħmlux tumurin, għandek żewġ sustanzi, sustanza l-griża, sustanza l-bajda, il-bajda s'għandha ma jinxit magħha, sewa, imbemm il-connective tissue. Li mbagħad hemm tumur rari ħafna tal-fort ventri kienu ma dak l-ispeċjalisti. Nifhmu? Jiġifieri aħna għandna dawn l-abilitajiet għal hemm l-istruttura fiżika. U għalhekk jiegħor anke f'dan il-ktieb tal-lingwa u lingwistika li huwa għandu valur kbir għal min jifhmu, taħad ukoll artiklu fuq il-patoloġija tal-lingwa. Mela, xinu r-raġunartija? R-raġunartija jowa ta' l-indi jak t-tifem il-lingwa xini tifem kif t-sviluppa. Allura għandha importanza kbira l-sviluppa tal-lingwa fit-tfal. Tifem il-neurologija tagħha, għax huwa l-brej, il-moħħ li qed jagħmlu dal-fenomenu mejda ma tagħmilx l-A-level tal-biomathematics. Ma fra studenti għadha l-istitut jagħmluha, u mhux ħafif. Ġewwa? Mill-patoloġija imma u dina ħarġu neurologisti Russi l-aktar. Ħarġu dak li ngħidulu il-mapping tal-cortex, il-cortical mapping. Jiġifieri aħna nafu ħafna mill-partijiet tal-brejn xi għandu. Allura meta tistudja l-patoloġija tal-lingwa, inti ħadd ara issa magna li qed tiżarma mela qed tara xitla li qed tikber. U minn hemmhekk tara magna li qed tiżarma. Allura jien għandi dawn iż-żewġ biases kif nagħmel il-filosofija tal-lingwa jiena ġrieli, laqdet li ħafna issa ġieli tajt lecture sanki bl-Ingliż barra minn Malta, allura hija minn patent ġissiba mit-tluba, ir-raġuni hija ħafna mill-speech therapists mhumiex imħallsin. Għidem t-sena għalek għatista ta' mekkiex, għidem għandek ħafna universitajiet, departamenti kbar, għandhom il-flus, imma fl-Ewropa meħalsu għom, allura ma jmur għal. Skużi, għaddaw il-professorijiet biex jisib publikatur ta' fuq il-ċaċor, aħna l-istitju ta' minni għadi u trifta ħafna f'nus, trifta biċċa minn l-istitju, għax għandna ċertu kol baħna, iġviri biex l-istorja biex ħafifa, għadajn. Però, issa għanegħi bħomxan ġohra. F'taħdita inti li tkun akademika, jew semi akademika, li għedna għamlu għanna, għedni hu pjaċir bikom, li għedina, speru xenna ħibkom il-ħin. Għande għazda, jew taqbad stil li najdu lu sentipid, paċentipid, taqbad tema, per eżempju għandu teoriji ta' xlitt, jew ta' autubi, u titkonfiju. Ovvjament dik trid ċertu preparazzjoni, nies li verament involuti, jew kellha tapplika sistema oħra ngħidu jiena seħilha l-grasshopper teknik jiġri maġġurar taqbis minn hemm minn hemm minn hemm u mela. U li se nipprova nagħmel infiraw il-ftit minuti li għandna flimkien hija din sawa. Mela ħa nibdew nerġgħu mmorru lura għad-definizzjoni. Il-lingwa hija symbolic understanding. Allura x'inhu speech? Id-discourse. Speech ngħidha bl-Ingliż ukoll ma ngħidha bil-Malti is the verbalization of language. Nifferbalizza. Talba kont ma' Lewis Daniel sejt aw żertajt is-South Africa. U Lewis Daniel tagħmu kemm jaf jitkellem qabdu. Biex jgħamilnom speech, mill-għed minn konfondi karta ċaħna ex-kollegi l-Università. Et lo jgħid ta' skeptiċi mbala jgħid il-kelma. U beda għalli, u għamil speech vera tajjeb. U beda, għat rimar forsi għaf iktar minn għazza minn jgħam tanċ narom tal-mod, il-verb. Għalla kien il-verb, ġiri għarab importanti il-kelma, modem. Il-diskors, għalek f'dak il-ktib jgħin għamiltu kol artiklu fuq il-fonetika artikolatorja.
speech is the verbalization of language. Ma language ma taħra tal-speech speech istara mela bit-tilba. Jew alternative means of communication. Ħafna handicap li jtem maħkom jenna bħol jenna għandra ħdin ġoċi għoċi kleni ta' sparijiet ta' civili sa' normal kont neċitaluni ħafna. Ten eżempju, kellu di darba student skizofreniku kien jagħmel versi poetiċi kont nirrekordja dejt ngħid moħħ imma x'in id-differenza bejn il-poeżija u d-diskors poetiku ta' skizofreniku. Ma tantx tagħmel ħaġa teknika għalhekk, qed dan metafori li joħroġ, il-kelma metafor is-sans mod kan naqra l quddiem kienu bellezza. Pereżempju għandek naqsam x-xmara tgħin struq kaxxa ta' suffarini. Ma' vers poet, se speklu dbux, ma miskien maqfuda. Hemm raġunijiet, ovvjament. Meta speech huwa il-verbalization of language, ma rridux inħaltu. U jekk tara titbiet ta' filosofi kbar, issikli ħaltu. Għalhekk huwa importanti dan il-vjenna sert il-kien importanti. Għax ta' bidu għal dak li ngħidulu il-loġiku il-pożittiviżmu. Għall-pożittiviżmu loġiku, issa l-pożittiviżmu kien diġà ħaġa kbira u respont. Il-soċjologu, il-Ministeri tas-Soċjoloġija. Il-raġuni li ħareġ biha kien il-knowledge, ma kienx mhux biss li jinteressa ruħu l-istorja ta' knowledge fid-dinja, fl-umanità, fir-razza umana, jimxi l-ewwel bil-fażi tal-mitoloġiji u reliġjonijiet għax itfaħħom hemm, u mbagħad jiġi l-fażi tal-filosofija, u mbagħad jiġi l-fażi tax-xjenza, ġifieri kom. U dawk it-tnejn li jarhom negattivi, it-tielet waħda x-xjenza kienera pożittiva, allura se jagħti l-pożittiviżmu. Issa naqblu ma naqblux, jiena naqbel ċerti affarijiet miegħu ma naqbilx, imma m'hemmx istorja. Imma dan l-għinu, għax minnu pereżempju mill-philosophy of mind ħarġet is-psychology. Mill-ħafna introspezzjonismu ta' filosofi kulħadd joħloq u jikteb u jivvinta. Hekk ħafna drabi hekk issir il-filosofija u nisa għalhekk jiddejqu. Għax in-nies għandhom ħafna sens komun li jgħidu l-għak ma tax iprova għandu tal-għedien kien. Kulħadd jivvinta. Allura dawn jgħidu, tom però ma tagħmlu assertions serji ħafna, eh? Il-Vjenna serti kienu konna xjentisti kbar. Jekk issa mill-lajf ta' jiena mort New Jersey, l-Amerika, naħdem ma' Metro Lipman kien l-student tal-John Dewey, il-pragmatista Amerikan, għandhom statwa kbira ta' Einstein, il-ħin dawk kienu nisbar. Għallu assertion, assertion serja ħafna. Ikke ħafna mill-lingwa tal-ħiel, sajt mux il-lingwa li kien bħala simbolika interstendi, huwa meaningless. Iġviri huma ġast pleasing jingles. Jien immaġina li hu pjaċir jisba u għatem. Din l-assertion għamilha frege wkoll il-matematiku kotlo frege. Li wieħed mill-instigaturi li bad il-Wittgenstein lejn Ingilterra, aħolja li antiġi wiex ħafna. Ma frege kellu l-ambizzjoni li għabad il-lingwa tal-bniedem u jagħmilha kollha simboli matematika. Għot l-offrege in matematiku bil. Imma, kifet najdilkom, ġifiri, għalna minn daw l-affarijiet, jgħabżullu. Vjenna, ser, jintella kien xlit, xlit li kien il-leader, kien jgħamlu Thursday meetings, jiltaw, John Chemistry Building, jena suspetti għal kien li diġa kien għed jien jipruvaw jaħdmu fuq xi ħaġa nukleari bħal bomba. Einstein ma ġiex biex jgħidher eżempju l-ewwel artiklu ta' Time and Space, ma kien mhux Einstein ta' bidu xlieb u kien impressjonat Einstein jikteb, kien ba' impressjonat minn ta' qed inkiteb. Sawa? U dawn kienu aktar ġimma fiziċisti u mathematicians. Il-Vjenna ser tilbaqa' sejjer sal-1940s, 50s bl-studenti ta' dawn il-professuri dawn kollha illum intellettwali li kreata tad-dinja. Sawa?
Aje, switcha l-Ingilterra ta' kaha l-dinja ta' moralità fil-lingwa. Għax il-filosofija ma ta' mi bistess, jekk inti ma tifhimx biex qed issir. Issa soltu nidħol f'termini oħrajn imma m'għandniex ċans se biex noffrilkom ideat motiva. Allura ħarġu żewġ aspetti jekk induru lejn il-filosofija tax-lingwa li saru importanti fis-seklu 20. Min ngħidu s-seklu 20 jiġifieri qed nifhmu aħna mill-1920 il-quddiem. Daw ma kinux nies ħajr. Daw jgħidu tinsowx li anki l-matematika f'dak iż-żmien u ħafna affarijiet oħra l-loġika dak minnhom saru esperti tal-mode logic, deontic logic, jiġifieri sa dak kienu nisbar mezz. Imma qalu aħna il-missjoni prinċipali fid-dinja tal-bniedem hija li jsib il-verità. Trut, sa jimkien ilha tiġi mill-antik. Għax issib il-Pythagoras, issib il-Socrates, il-Plato, l-Aristotel, l-idea tal-verità ilha ġejja. Però għamlu l-assumazzjoni li fil-fama tiegħi kienet tajba. Il-bniedem kif qed jinnegozja miegħu innifsu u mal-ambjent, mal-bija tal-ambjent biex jifferifika dak li qed jasserixxi. Saħna fil-filosofija tasserixxi jekk inti tippojntja bejn oġġett u tgħid jekk jiena ngħidlek x'inhu fiex kuntent li dan. Anke qed nagħmel l-istess vent li inta tifhem handicap jekk jgħid li dan għalija jiena nifraħ. Għax tasserixxi hija l-ewwel element fil-proċess taħsib tantu hekk. Il-Divin Sirjolo, Johan Logiċi Matti, il-Bravo Mess, il-tip tijaw għalek jitħawdu l-istudenti. Tal-loġika jibdaw da' ripodu. L-esserġ, u dik kienet rizultat ta' u jħed mid-dibattiti li kena mi għu jina ta' kismin. Minna għu nanna mis-sistorn kun l-intem l-istudenti mi għaj. U d-Departiment tal-Filosofija kienu ċenti li bizzejiet li kienu għu l-diskuptu maħna, kienu għankin s-sillabu bil-tinnieħ fil-kien, ġiġ biex għem s-sillabu, t-taw n-nallem il-Filosofija, għu n-nallem il-loġi, u s-sibċej, s-sibċejt n-konsultan su għu x-sibċejt tal-loġi. Mot, u bata r-razzjonalizzajiet bil-mot il-mot, u jek jgħu għu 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 u identifikawni, għadu li għu bżajt jihdu, għawel sena għalli għerba studenti, mbot meta tlaqtien, minni għallajt numru ta' leċċer, xil-fat, bat għabazzjer, numma razzjoni t-insajliet, għom mux biex xejn. Meta il-filosofija ta' 27, hija il-filosofija ta' lingwa, għalma per eżempju il-filosofija ta' 17, hija il-filosofija ta' moħħ. Dekart, l-ħagħer li bistartijiet verismi, imma pesa, li ta' l-knisa morriġu għara eħ. So, u s-seklu ta' għara filosofija ta' lingwa, s-seklu 20, għafissa għal-izni għara u kol. U ħarġu ta' un-izzewċ kunċetti. Kif sa' siru nafu l-verità, imma x'mezzi aħna qed nużaw biex nasserixxu l-verità. Ovvjament peress li ħafna minnhom daw kienu ġejjin mingħajr tal-matematika u l-loġika infexxew f'dik ix-xjenza. Għalhekk għandu l-asserġi li ħafna mil-lingwa li użajnija li tnajdu l-ordinary language, għandu xejn distinzjoni, hija meaningless. Ma tfisser xejn, kulħadd. Fil-fatt kien hemm min anke jsejħilha l-frażi Babelization, Torri ta' Babel. U din hija Catch 22, għax jiena nibda biha u nerġa' nispiċċa biha hekk kollu ċans. Hija Catch 22 għal din raġuni. Min hemmhekk huma bdew jinteressaw ruħhom x'inhi l-lingwa. U
لو تعرفين الناس كلام كان في الفيلم تاعو ما بدوش يحسبوا الناس تاع ساجيني كيف نايت الكوبر اللي كنا عاملينهم كان لك الشيك والكارنا وبات يورات يورات كان كان شانتيست سوشيولو وجديد ما كانش يعطلو لأنه ذاك ذاك التالنت اللي مالو تاع التهاف كان في اوروبا وكان في امريكا تاعو ضربة سبيتشاي تراس الأوستريانا من لوم الناي كومي كينيتكس مرة دول بالله دارو ليه نسبراه الناس سوا allora اللوجيكا سفلوبات هفتا داو تحتوام كواز قولي هاد منهم كتاب لوجيكا بالستيل تياو وبدأ يفقول لينكوا دين بدأ الموت ماتماتيكو دو يحسبون بيه لحنا نسر الشو الفريتا بدين نبي تاريانا جهيني بدينفو الامبيانت تانا سيمبوليكا مين بربستا الماتماتيكا دينا ovvjament ma spiċċax l-istorja għaliex min jafsew jagħmel nara l-filosofija tax-xjenza għandek Oxkins Bishop Oxkins Principle ngħidu lu Razor Principle jgħidlek hekk li x-xjenza ktitkom, x'enza ktitkom paroli fil-fojt, taqta ħafna u tmur għas-sustanza. Allura kellek żewġ aspetti. It-tiftix tal-verità. Ħafna minnhom marru fil-linja tal-loġika u l-matematika u kien hemm oħrajn li qalu ma isma' hija aħna mhux dik tip ta' verità waħda hemm hemm modi oħrajn. Allura naħlu fil-lingwa. Mhux hekk biss, il-loġika wkoll issir bil-lingwa. Bis-symbolic understanding, għal-kemija matematika. Allura, għallu mela dinu nifmu meaning. U minn hemmhekk blew studju kbar kemm kemm l-Italja, imma l-iktar baqgħu dejjem tal-Vjenna se jkellu l-Amerikani u l-Ingliżi, għax u mbagħad bdiet il-loġika kien ngħidha minn iktar propja Bertrand Russell hija. Kon bit paper kiba minn il-Germania fuq il-ġlieda bejn Bertrand Russell u John Dewey fuq il-bażi tal-verità. X'hi l-bażi tal-verità? Li aħna l-Ewropej nifhmuha b'tali mod, aħna xaħi jifhmuha b'mod differenti. Pereżempju Dewey, John Dewey, l-Amerikani għandhom tnejn Dewey, wieħed John Dewey u ieħor jikklassifika l-kodba u jippronunzjahom differenti u qed jgħidu Dewey u ieħor Dewey. Ma nsomma kif ngħidu d-dubja normalment. Ma jemmux tal-legali il-verità ma tibdilx. Issa llum anke aħna tal-Ewropa qed ngħidu li tinbidel għalhekk ewwel ħafna storja anke fil-fiżika fuq il-mass u l-light u l-enerġi li tidher issa skoprejna dark matter kollu qed jinbidel. Il-fatt John Dewey li kellu l-community of scientists so. Il-verità xjentifika fil-qofol ma nistax minn verità iktar mill-verità xjentifika. Għal dik aħna fil-filosofija ngħidu la timxi fuq l-ostensiv. L-ostensiv inti qed taraħ. U dan aħna saħ fit-terapija kemm ma' tfal u kemm ma' disfejs il-patients jiena, jiġifieri nibda minn numru ta' oġġetti u ngħidu pereżempju nagħmlu lit-tazza. Ikun tabib dan ta' tu strok u t-tazza jiddarawad. Dik il-language għax jiddisfejza tfisser lift language, lift symbolic understanding il-tiroba. John Dewey kien jgħid il-verità kien jiddefinixxiha bħala warranted assertability. Jiġifieri kif il-komunità tax-xjentisti ta' dak is-snin tkun qed tifhem li tagħmel assertions huma warranted, warranted jiġifieri bi-provi. Però sabha tant il-prova kienet ovvjament l-esperiment, theorems tal-loġika, tal-matematika u għamele. Mela hawnhekk imma naraw qadd kbir biex nifhmu x'il-lingwa għax kellhom bżonna. Għadana kienu u xienzjużi, xientisti u ma nisku xienzjużi, għalli u ma għantisini xientisti għolna. Kemm għantisini ġivili u ma nisni, għanki kultant jiġġittu ma bija ta' soċieta u jibatu, imma jgħatu l-ħajja ta' huma l-verità.
بدأوا يعيدوا على الفريق تاعهم كيف غادي يفهموها ياك ما يفهموش التفسير تاع اليونيتس لهذه المزاو رجعوا عندنا من الماتيماتيكا قلت لنا ديفينيشي الزيرو اللي تيري عليك الماتيماتيكا هي لينغوا وقول نفعوا وقالوا نسيبوها فينا شغل في ال عفنا منهم نعدو لهم الفيريفيكيشنست في الكليس الناس اللي قادين فيتشو الفريتا فريد اللي هاد منهم فيتكينشتاين يدولو يدبهتو وما لا مهم كبول الفيريفيكيشنست في الفلسوفية تاني هما داون الناس اللي يعملوا الكريتيريو تاع الفريتا اون توب دي تابا مش بلاتيكا كيف كانوا عملوا الفلوسفي الجديدين الانتيكي وتاع اوفر ذا سنتشيريز قبل ما دار الكريستيانيزيون والاسلام مش فكرة الكريستيانيزيون والاسلام ومن بعد رجع بالدار ومن بعد رجع سكوبريوم والاول كيف اللي كنت رايت في الدوكيومنت تاع الاستاديل ما كان فيه روجي كان يقول له ما هوش ما هو هذا فعلا Issa kif qed tilkom huma ħammis ma' diversi pont. Mela dik pont ta' minnhom ġewwa angolu minnhom. Għandna nies li qed jiddefinixxu il-funzjoni tal-filosofu, dan il-funzjoni tal-filosofija, għandha ssir il-filosofija tal-lingwa li tfilkex. It-tifsir, il-meaning, ngħid il-kelma meaning biex nkunu preċiżi. O il-verità, prova. Issa semmej tilkom il-patologija tal-lingwa. Il-patologija tal-lingwa tgħidilna ħafna fuq il-lingwa x'inhi, illa biex semmej tilkom ftit ilu nieħduha minn diversi angoli. Jew meta inti mhux qed tiżviluppa dak il-patologija tal-lingwa fit-tfal. Aħna Għalini fu moment fuq l-svilup ta' tfal, kolla nitbildu libru, u għaktar xan kemmu turari, u ċaħti, ta' maġili, u għedi drublu laċi, u laċi, u jitħab, jina naf li għomju bissir, jitnejn jitu jitħu, ma kelli erbazijiet, mietu buġiħri, u jame. Ma nil-bikja għankilom, ta' rafa l-bikja ta' tabija taħħa, jina niftakar nisma ma' sebgaj sfosbet il-kont, tarbija, kella handicap, il-krudu xa sindrom, u ċom ikun zeħ, ħafna da, il-bikja taħħa, titu ta' biex normali. Imma wara il-bikja, ovvjament, taħħallek l-arja fil-pulmon, u ta' kollu, il-tarbija tibda stadju ta' netulu vocalizations, iġina me vokali biss. U tibda ta' daċessu xil smile. Tibda tibda u kol kifkem. Tiġan dik l-ewwel aspett tal-lingwa, għax tibda tifhem simbolikament imma kluga. Esperimenti li saru fuq ċimpanżis, għalhekk ngħidu aħna li bniedem biss għandu lingwa. Sibu li għandu ċertu żvilupp, però mbagħad jiefu. Ma kien il-McGardners, psikoloġisti għandu esperimenti fuq waxhom sara dawk ċimpanżis. Anki biex jaraw jiżviluppaw s-sintaks jew affarijiet qed nifhem naqra fil-lingwistika, jiefu u għal bniedem biss jiefa. Issa wara l-vocalization jibdew konsonanti u vokali għalhekk jingħad ta' fil-ktieb ktieb ta' artiklu fuq il-fonetika artikolatorja qed hi kollha xjenza. Apparti li għamilt notazzjoni fuq il-mart inħobbu ħafna. Illi hemm fonema li ilha ta' biżilhom bil-studjuż Martin u li hija komuni. Il-fonema ta' lettra doppja, tal-konsonanti doppja. Aħna nagħmlu differenza bejn kiser u kisser. Il-differenza fil-produzzjoni tal-esser, għax jiena tgħallem il-fonetika artikulatorja fil-dettall, King's College Hospital kontra, hija li għandek it-tul konsonantali. Ġifieri inti ma tistax pereżempju tagħmel assessment. Ta' tifhem li jissandu disorder ta' speech mingħajr ma tifhem il-mekkaniżmi. Xjenza, ova?
Imma jekk nibqgħu nduru għal-lingwa, insibu. Dak il-qedu kull dan il-ħin spiss għandu u jibda ba-ba-ba ga-ga-ga u ba-ba-ba ma-ma-ma emmi u l-bib fida differenza fil-pronunzja li fil-qankina tal-ħal li waħda tkun il-fuq u l-oħra tkun l-isfel. U għu tibqa jgħid li mara dan monedu u tqusu jibda reinforcement u emmek nibdaw nistgħu ndaħlu l-istorja ta' Skinner, il-behaviorists, Pavlov, Skinner, Thorndike, kollha ħarġu bit-teoriji tagħhom tal-learning xinu. Għax learning it-tagħlim fil-fatter ħafna anki letteratura li jiddibattu jippruvaw jifhmu s-saħsib tal-bniedem kif jintrabat mal-lingwa jista' jkollok ħsieb mingħajr-lingwa imma jista' jkollok l-ħsieb artistiku li tbiddlu għaliex le. Imma kemm hu definibbli? Right, jibqgħu ħafna question marks. Wara dak l-istadju, da sabu wkoll l-istudjużi li dak l-istadju jagħduh il-tfal ta' razza ta' bniedem kollha, ġifieri Ċiniżi, Russi, whatever, jishom jagħmlu l-istess sejjes. Għad l-Ingliżi jgħidulu vocal play. Tibda dik li ngħidulha il-one word utterance. Il-kelma in isolation, weħda. Li John Locke, il-filosofu John Locke, għamel ħafna affarijiet Locke, ma fostom kellem ukoll fuq il-lingwa, kiteb essej immort, mhux essej imma numru ta' kull bażar, essej on human understanding, Locke kien jisostni li meaning norbduh mal-kelma in isolation, mal-kelma waħda. Imma tibda l-kelma. It-tieni stadju mbagħad wara l-kelma waħda jibdak ngħidu l-pivot grammar. Pivot grammar jiġifieri jkun kelma ma' kelma. Allura t-tarbija tgħidlek mama boti. Diġà hija is-sentenza primittiva. Li ħafna Vienna serti għalkemm ma jrammux referenza direttalta jgħidu l-sentenza protokoll. Li Perk jintrasil isejjilha l-atomic sentence. L-atomic sentence hija il-proposition mhux pre pro. Posiċin lill-loġika simbolika timbina fuqha. Sowa, jekk hemm kemm differenti minn ta' Aristotel, għax Aristotel il-proposition ngħidulu kellu propositions kategoriċi li fit-ta' traditional school of opposition, dawn li għamlu filosofija kollha mit-tibda tagħhom dawn l-affarijiet u xejn. Imma tibqgħu ma tibdilek is-sentenza. Issa bagħdejn hemm kien hemm il-ċlieda, ma jekk inti tħallih waħdu da. Fit-tifel jew tifla tagħhom wieħedhom. Jisviluppa għal-lingwa, jow da, u niftakar għabel ma kont bdejt daw l-istudju kont rajt kien ta' fil-Ġermaniż, il-kas ta' Kaspar Hauser kien. U ta' fatti fetti għu fil-foresta biex jaħdi tgħallem x'lingwa, u ma tagħmilx. Allura aħna niġu għad-dibattitu bejn Chomsky u l-behaviorist, imma iktar Chomsky ma' Skinner, B.F. Skinner, psikologu. Sawa? Chomsky kien jgħid il-lingwa hija innate. Il-bniedem għandu kapaċitajiet li jitwieled bihom. Skinner kien jgħid li l-lingwa l-bniedem jitgħallimha. Allura hawnhekk nifhmu kemm importanti t-tagħlim, għax it-tagħlim ħafna tagħlu huwa brainwashing kif nagħmlu fl-iskejjen tagħna u din il-validità tal-filosofija għat-tfal il-movement tagħna ġumbad. Matthew Lipman li kien l-istudent ta' John Dewey li mi għadim ħafna jinkem da' mert anki fl-Europa. Idin daħħalli l-komunità ta' l-istħarriċ fit-tagħlim, fl-iskejja, biex kien jikdeb kolba kontra l-iskejja. Għax il-tfal li kbiru ħafna intelligenza u l-iskejja tagħna jieħdu liha. Pera, ovvjament, il-learning behaviorism fil-psikologija ħasab ħafna tafu xinu wkoll. Beda minn Pavlov, Pavlov kien għamel esperimenti fuq il-klieb, għandek l-stimulus u l-risposta, ngħidu l-classical conditioning. Ta' Skinner kien mod ieħor. Skinner għamel esperimenti fuq il-ħamim. U sa, il-ħamim jitgħallem, kif jitgħallem billi jagħmel operazzjoni. Għalhekk se jagħmlu operational learning. Allura beda jgħid il-bniedem ukoll qed jitgħallem. The rewards, or punishments, or da kollu. Ovvjament l-istorja tal-behaviorism hija kbira wkoll. Thorndike kien għamel esperimenti fuq il-ġrieden,
Kina m-nejzist ta' n-jam jantijom il-ġuwar u saħbi l-ċlieten għara ftit zmin ma' jmurrux il-lokwej, imma jmurru xorbwej u jmurru għarrigal mill-ewel u għarriġ l-idea tal-cognitive mapping, il-tallin, stessox il-lingwa jgħan il-tallin. Jgħan il-lingwa, nista' mhux il-Maltese jew l-Ingliż, għalhekk qed ngħidu, l-abbiltà tal-lider li jifhem simbolikament. Jekk neħid ta' xogħol tal-lin, jaf kemm kont nixtieq nagħmel assessments mat-tfal, nibda noħroġ l-equipment tiegħi nagħmel, u dan iżżid li x-shapes ma jafol, il-kuluri ma jafx iżid u jnaqqas jiġifieri f'mod elementarju, nistax tgħallem il-lingwa. U l-development jiġi arrested, il-milestones tal-development jiefu. U hekk waqfu fiċ-ċimpanzì, fl-orangutan, fl-ejtora, ħafna fil-bnieder. X'ġara fil-bnieder ma nafux. Nafu imma li hemm daċ-ċentru li qed fonnata x-xellu, il-broka żgħira, li l-bnieder mittieq dawn l-abbiltajiet. Issa mbagħad qed niġu għal thinking. Għal-bidlen uġi s-sirrafna thinking, il-thinking ma jisirx jemmen, ma? Il-thinking jisir fil-bazi tal-brain, dawk li nejdu l-om il-higher centers of the brain, nejdu l-om basic ganglia, sawa, u fil-front cortex. U bad ovvijament taħna l-ġisem, l-arkitettura tal-ġisem hija sabiħa ħafna, mill-modu l-lum jitilgħu ħafna. Ħafna fibers tal-pejn ta' whatever, għalhekk iġi li jagħtu injection lhom fid-dar u ma tħossu ġieħ u dan kollha. Mela kellna ġlieda bejn Chomsky, dik il-lingwista, u Skinner il-behavior issa. Min għandu raġun, ħafna drabi daw id-dibattiti, jkun ħafna dibattiti. Ikollhom raġun, ġieli aħna pereżempju nafu. Illi balluħ jista' jkun tont u jista' jkun aħmar. Ġifieri kemm il-behavioris għandhom raġun u kemm Chomsky għaliex. Ella li xa kinti tikkundizzjona, pereżempju, il-ċadina jew il-pappagall jew whatever, il-symbolic understanding ma sibux. Għansem ikom da xejn malaj ktieb illi kont nusa ħafna. Ta' Bernard Harrison, Introduction to the Philosophy of Language. Jagħmel żewġ assumptions. Waħda li il-lingwa hija awtonoma. Ġifieri għandna nitwieldu fiha. Ma nistax nagħmel irrid li għamilna irrid nogħdi ċertu regoli. Sawa? Dak punt importanti. Jekk immorru għall-lok nerġgħu, il-ċieda nipprova nara. Ma f-farijis istornejdu, postom fit-kinx ta' jgħratta kolli naqdes. Imma l-ċieda u kol kienet, xinu l-unit tal-mini, jgħal kelma u għedha, is-sentenza grammatikali, jew is-sentenza filosofika, li kna jgħidu sentenza atomika. Allora fuq naħa jissib il-lok, jgħidha il-kelma, in-isolation, imma l-bazi, tal-meaning, tal-semantika u frege u l-verification s-soħraj jgħidulna li hija mhux is-sentenza grammatika, għal dik differenti, is-sentenza filosofika, loġika, li jgħid ikollha il-nominator, il-predicate u l-kopjola li jgħid l-Aristotel imma ftit imbiddetti bil-għal ġifi jkollhom dawn it-tliet elementi. Ewwa il-proposition sieħa. Jiġi ma nistax ngħid ġandi biss. Għal dawn in-nies irid ngħid ġandi kien fil-snin. Għandek il-verb, għandek il-predikat u din jiġi proposition. U bija mbagħad nagħmel l-argumenti. U l-argumenti allura aħna testijiet fil-loġika mod speċjali naraw nieda mhux argumenta tajjeb validu jew whatever. Sensa kienkom din u nieqaf biha żmien qtid. Frega allura din qed isostni. Illi il-verità il-bniedem jibniha bil-proposition, bil-statement. Qed intrasil dan kien isejħilhom axioms, sawa, mhux bil-kelma waħda. Ma dan kien
verification strategiko u l-istqalija jgħamil jgħanku jgħanti ħafna. ħaxqal għallura xinu il-meaning ta' proposition? Uħar jgħu bżew xupposti. Li biex proposition vera ikolla meaning, jistar bejn ma jgħiex jintilef fil-gossip. Raħt jgħi li l-umanità hija mitlufa fil-gossip. Sawa? Jitkolla żewġ aspetti. L-aspett ta' referenza u l-aspett ta' sens. Imma jista' jkollu propositions li għamlu sens. U ma m'għandhomx referenza u għal-verification jistgħu allura jiġu mhux veri. Allura l-bniedem skont l-akkuża ta' hawnhekk nies għandu ħafna affarijiet li għamlu sens. Imma mhumiex veri. U di komponent inkwetanti. U hekk nagħmlu minn fejn bdejna. Aħna bdejna artistikku tagħna son. Ġieli rond ħames xhur l-lezzjon skol mal-studenti ma' whatever. Aħna bdejna li il-target tal-filosofija tal-lingwa kienet li tistabbilixxi l-verità. U l-verità kif ħad istabbilixxuha billi nifhmu meaning x'inhu. Issa qed nispiċċaw li qed ngħidu li inti l-unit huwa il-proposition. Il-proposition rid ikollha sens u referenza, issa referenza mhux neċessarjament ostensiva, għal jekk naqdu l-log. L-log kien diġà identifika li anki bil-kelma, biex intu il-krettu lilu, kien ħareġ id-diskussjoni bejn li jekk dak li jeżisti hux universals jew particulars, però teżisti xi ħaġa żgur li huma l-essences. U għanna nasbu li kienet jirreferati ta' xi atomu dak ismi insomma, dan il-każ li qed jgħid Frege, stqarrija, għax hekk ngħidu l-kelma, stqarrija. Irid ikollha is-sens u referenza, jekk m'għandix ir-referenza għandi tiġi empty. U sfortunatament ħafna minn dak li jgħid il-bniedem for the language jiġi pleasing jinx, jiġi gossip. Mhux fleja. U allura niġu li jista' qegħdin ngħixu ngħixu domhom. Hemm ħafna affarijiet oħra sa tinsemmi mod speċjali l-Wittgenstein u l-Austin, Austin ħadd dimensjoni how to do things bil-lingwa x'nagħmlu aħna. Waħra ġiet kategorija ta' dak ngħidulhom l-atti performattivi, locutionary acts, locutionary acts, li għabduhom issa anke studjużi għaraw l-izvilup ta' tfal kif jimxie magħhom. U stax tinsem il-Wittgenstein, Wittgenstein kien karattru, Wittgenstein il-familja tiegħu kienet sinjura ħafna. Ma jgħadha ta' mis-sir u wieħed u flus u ħassabhom kollha. Ta' spiċċa fejn, spiċċa tiġer ta' primarja, darba ta' xevalijiet, studenti u marru għalijiet. U kif għattilkom spiċċa porter kien, u Wittgenstein ma tantx kien kien. Però kien qed ktieb li niftakar għax inkun nara ambizzjuż meta kont sej. Niftakar ktieb irqiet ta' 75 paġna, dek sri ta' fil Peter Saracino Klot, għax kont ktieb novella filosofika u irqiet ta' studenti u whatever, kien li nikrit mal-dipartimental Malti skontan il-studju fl-antropologija fuq l-għandis immati, ma nafx fettilli. U Peter għallejja miegħi għallej dawn ma jifhmux u għalli u mettlejja. U zew wiġni mbata, minn diġi bella li għandu. Però fit kien stanke interessanti, għan spiċċa li. Kien matematik, ovvjament, kien jaff il-gbarat kollha, daw l-ut intellettuali tal-Vienna sergi, però sħabu daħlu Cambridge għandu professur hemmhekk. U l ma kiteb għal u kiteb ktieb fuq il-lingwa u kiteb. U jien kien laqatni dak ktieb għax jaffissinawni fih. Kien jismu Logicus, stenna, Tractatus, Tractatus Logicus Philosophicus, et indostra xe t-tibuj, et kedmiet bil-latin, u et ħanamra. Għem seba principi li xeħ ma naqbel maħħu, għem jedem ta' u jħed fi, stiċ darba l-kord, l-izmin u nejda l-kord, maħħu, biex maħħu. Ma
dak jiġi studju scientific tibtaqa, so suġġett u tentil rabu. Pero ma kienx jiktar u, pero baqa jaħseb, u dak irriġeħtjaħ, u mbarna irriġeħtjaħ. Infatti għandna żewġ sorsi ta' dak li kitabu, dak ngħidu l-hom il-blu u l-brown books, noti li ħadu l-istudenti, u mbagħad ktieb ieħor li ma ġie ippubblikat wara mewtu il-philosophical investigations. Dan miktub ngħidokhom dak forsi kun hawn pjara fitta xi qogħod jara huma kollha letteratura salita li hija jien taqbel ma taqbilx imma hija letteratura salita. Hemmhekk għamel ħafna differences. Kemm fuq il-lingwa fosto li il-lingwa hija issa kaxxa ta' għodda. Allura l-bniedem jusa skont diffikultu bżonn. Però waħda li nħobb insemmi biex nokmeta mal-istudenti wkoll. Lett kif jinġabar meanings, Wittgenstein kien jużat mendulu il-family resemblance concept, il-games. Aħna meaning hekk jista' norganizza, per eżempju, jekk inti tiġi biex tiddefinixxi games, tintilef imma kollha nafu x'huma games, kant hemm tant differenti. Però aħħar wieħed hija tal-category mistake. Illi noqogħdu attenti jindina minn ta' Amsterdam, per eżempju meta ħolt l-Università Amsterdam jew darba għandna l-qbira din, qed fejna l-università. Għax hemmhekk il-buildings huma djar antiki minn xejn mhux waħda. Category mistake hija meta l-bniedem jitfa' f'kategorija dak li mhux supposti jeħed. Sfortunatament hemm ħafna letteratura li anke fil-filosofija tal-ġimgħa. Għandek li ringrazzankom li ta' kol pazjenza tisimgħuni u nixtieq nisma'